U stmat li l-ħsara fuq il-ħotel tal-Korintja fil-Libja li kienet fil-mira ta' attakk terroristiku x-xahar li għadda tlaħħaq il-1,000,000 euro. Għal dan il-Grupp International Hotel Investments li fi stqarrija fuq il-Borża ta' Malta ħabbar ir-riżultati għas-sena li għaddiet u ppubblika stimi għas-sena li qegħdin fiha. Jirriżulta li s-sena li għaddiet esperjenza tkabbir fil-qlieħ ta' 34% meta jkunu esklużi il-lukandi ta' Tripoli u St. Petersburg. Il-grupp ikkonferma li naqset id-domanda għall-akkomodazzjoni fi Tripoli u għalhekk intqal li tieħdu miżuri biex jitnaqsu l-ispejjeż tal-operazzjoni fil-lukanda. Il-grupp qal li l-attakk fuq il-Korintja ta' Tripoli seħħ fl-istess żmien li l-grupp kien qiegħed jagħlaq ir-riżultati għas-sena li għaddiet. Sena li tikkonferma riżultati rekord għall-lukandi tagħhom fi Praga, Budapest, Lisbona u Londra. Il-lukandi ta' Malta wkoll raw titjib qawwi ħafna. Kif mistenni, fi Tripoli l-lukanda rat il-qlieħ jinżel drastikament. Min qlieħ ta' iktar minn 6,500,000 euro fl-2013, is-sena l-oħra kien hemm telf ta' 1,200,000 euro. Fl-istess ħin iċ-ċentru kummerċjali għadu għaddej tajjeb u qed jiġġenera qlieħ ta' madwar 6 miljun euro fis-sena. Affettwat ukoll it-tensjoni fir-Russja għalkemm hemm il-lukanda baqgħet tagħmel il-qlieħ. L-iktar li ħallew impatt negattiv kienu sanzjonijiet u l-iżvalutar tal-munita Russa. Fl-istqarrija fuq il-Borża ta' Malta, il-grupp qal li qed iħares lejn is-sena li ġejja b'ottimizmu fejn għandu lan li jirranġa l-ħsarat fil-lukanda ta' Tripoli biex tal-inqas il-lukanda terġa' tiftaħ u topera mingħajr telf. Dan filwaqt li kompla jintqal li l-grupp m'għandux dubju li fil-ġejjieni fil-Libja qatt ikun hemm stabbiltà.